كفت لكم هاي كإنسايت الوان أفضل الطيب نسلم لك جورج ونسلم للتلسبتاتور أنا كيف العيني كله ماس ميدان بك أكو ميدان رأيت أوس بالما منا في البيدو تال البروغرام أدار بحنا رنغرات ساو للسمون كيترز ملا كين هو منو لي اللوب تالتزار إذا لك في بروبلم يوهر برزنبو بحال ستريس أنسيتا منا difficoltà biex tikkontrolla anka il-personalità tiegħek. Jidna fisa jwassal ukoll għal forsi wieħed jieħu sustanzi għaliex hekk inti qed tilab lob tal-azzar, qed tilab lob mhux responsabbli u hiss probabbli minn barra li qed tilab il-paga tiegħek jekk tkun qed taħdem. Tkun qed anke nimmaġina tissellef flus. Huwa minnu dan? Ekku, meta persuna George ikun qed jipprattika il-lob tal-azzard jista' jagħti l-każ li jkun qed jew jevita f'dak il-ħin f'dak il-perjodu li jkun qed jilgħab, jew ikun qed jevita mill-ansjetà li jkun għaddej minnha permezz tal-lob. Jinsa l-problemi tiegħu, jinsa t-tensjoni tiegħu, jinsa l-istress tiegħu u sadan it-tant qed jilgħab. Allura qed juża l-logħba bħala ħarba biex ngħidu hekk alienazzjoni mill-problemi interni tiegħu. Jew inkella nsibu min li juża l-logħba biex iħallat l-eċitament li ġiblu l-logħba, l-adrenalina li ġiblu l-logħba mal-ansjetà. Iva, allura f'dawn iż-żewġ ċenarji l-ansjetà tħol u torbot. Eħe, insibu każijiet fejn persuna waqt li tkun qed tilgħab u tkun qed taljena lilha nnifisha mill-problemi tidħol fisqaq, imma jkun hemm każijiet ukoll fejn il-persuna timmaneġġja ħina u flusa u iva tuża dan il-moment biex titfa' daqsxejn fil-kantuniera il-problemi ta' ħajjitha. Sfortunatament insibu każijiet George fejn din l-ansjetà tħoll u torbot mal-patoloġija. Patoloġija x'inhi? Patoloġija hija meta l-persuna jaqa' jiġi skjaf għal kilba, għall impuls. Hemmhekk il-persuna jibda jipprioritizza, jagħti aktar importanza lill-lob mill-familja, dejjem nirrepeti, mill-ħajja soċjali, mill-ħajja professjonali tiegħu, mix-xogħol tiegħu. U hemmhekk eħe, hemmhekk jibda l-persuna jidħol bil-mod il-mod fis-sqaq. Aħna bħala Fondazzjoni Lob Responsabbli nindirizzaw lil dik il-persuna li tibda tħalla daqsxejn l-ansjetà mal-logħba biex kemm jista' jkun wan kif tkellimna l-ġimgħa li għaddi George tagħmel daqsxejn ta' self-test biex tara daqsxejn fejni bejn wieħed u ieħor. U tu jekk tibda tinqaras b'ċertu mistoqsijiet problemi finanzjali, problemi soċjali, hemmhekk nistennew minn dik il-persuna biex tirrealizza li għandha problema u tfittex l-appoġġ. Għajnuna li s-soċjetà tirrakkomanda u tagħti. Mela, bħala fundazzjoni tħaddnu l-kunċett lob responsabbli u forsi jkun hawn min qed jarana ngħid isma' dawn irriduna nilagħbu jew ma rridunix nilagħbu. Jiġifieri meta tajt lob responsabbli u iwa għadha s-sibt ħamur nitfos xi newra. Jew lob responsabbli li jisma' jekk ħadd tilab 20 euro ara li għall-inqas għandek 20 euro oħra biex isservik għal ġranet li ġejjin. X'inhu dal-kunċett lob responsabbli? Il-fondazzjoni tagħti ħafna importanza fuq dan il-kunċett. Li persuna, kif diġà ripetejt fil-bidu tal-intervista tagħna, timxi mal-budget finanzjarju u timxi mal-kontroll ta' ħin, hemmhekk il-persuna anke jekk tibda waqt il-logħba taljena li lilha nnifisha minn ċertu problemi,
eħe tiswija ta' ġid. Iġifieri inti tmur, timxi mal-ħin, timxi mal-budget finanzjarju, tissoċjalizza, tintaqa' ma' sħabek, tgħid kelma u hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Il-problemi jibdew jinqalgħu meta il-limitu ta' kontroll ta' ħin u ta' flus jibdew jinqabżu bil-mod il-mod. Il-daqsxejn ta' parir li l-fondazzjoni tagħti speċjalment lil minu marbut b'din il-kilba tal-lob tal-azzard biex kemm jista' jkun jevita l-ansjetà li ġġib il-logħba. F'liema sens, meta jħoss dik il-kilba jaħseb fuq affarijiet oħra, jimmedita, jirrilassa mhux biss il-muskoli ta' ġismu imma wkoll il-menti. U iffittex alternattivi biex kemm jista' jkun kif ikollu dik l-ansjetà biex jilgħab ma jmurx għall-logħba. Dan ovvjament jgħod tal-min jinsab fil-problema. Tajjeb, jimmu sajlek min jgħat fil-problema, imma min jammetti li jgħat fil-problema? Kif għandu jisib lajnuna minna ħatakom? Għalix biex intontejnu li dil-persona tammetti smajin. Jgħat edha fi problema. Ekku, normalment il-persuna tammet li għanda problema meta tiġi dara mal-ħajt finanzjarjament u emozjonalment. Il-Fondazzjoni Lok Responsabli tħaddem il-linja ta' jinuna nazjonali 24 sija kull-jum, konfidenzjalità u anonimità assoluta, kif qed taraw fuq l-iskrin ta'kom 1777 għandna staff professjonali mħarreġ sena sħiħa u nirrepeti 24 sija fil-ġimgħa, fil-ġurnata, kull-jum tista' tgħid kemm binar u kemm bil-lejl il-persuna tista' tħossa komda liċ-ċempel u ħajkun hemm min jirrispondiha. Jekk il-persuna tħossa skomda anke li ssemma leħena, George, tajjeb li tidħol fuq il-paġna fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u hemmhekk tuża s-servizz taċ-chatline tagħna biex flok issemma leħena tittajpja fiċ-chat b'mod teknoloġiku u ir-risposti minnaħa tal-istaff professjonali tagħna jkunu hemmhekk ukoll. Ħana minlek mistoqsija tal-aħħar u fil-qasir għaliex il-ħin skada. Jekk jien għandi l-mara li qed nara li qed tilab ammont kbir ta' flus jew forsi l-mara qed tara lir-raġel. Jistgħu ċemplu? Iva, mela, aħna jkollna ħafna telefonati mill-qraba. Nista' nċempel ngħid isma' jien qed nara l-mara tiegħi qed tilab ħafna lob. Iva, il-fondazzjoni tagħmel daqsxejn ta' ċenna hawnhekk. Il-persuna li tkun għaddejja mill-vizzju għandha bżonn l-appoġġ. Imma bl-istess mod il-persuni tal-madwar. Jiġifieri qiegħin neħħu minn moħħna li l-vizzjat biss għandu bżonn lajnuna, imma anke l-persuni tal-madwar. Iva, nirċievu telefonati. Immaġina tagħtu pariri kif jiena nista' nimxi mal-mara tiegħu. Ekku. Kif dik il-persuna tista' timxi mar-raġel tagħha biex. Iva, ekku, tmexxi l-andament finanzjarju tal-familja mhux l-vizzjat imma l-persuna viċin tiegħu. Kif tapproċja l-persuna il-kalma li bija titkellem u użhom open communication dawn huma kollha fuq qed sarilna l-ħin fuq points hints kif il-persuna tal-madwar il-maħbubin jinteraġixxu mal-vizzjat. Grazzi ħafna kejn sajt, aħna nerġgħu nintgħu darba oħra. Iva, mela. Aħna nerġgħu nintgħu, ġifieri mbagħad insellmulek għall-aħħar darba meta aħna nerġgħu nintgħu miegħek mela 1777 huwa numru ħafif ħafna żommuh iktbuh għaliex ma tistax tajt, ġifieri minn bħalissa forsi għaddejjem il-vizzju tal-lob jew dawk li kienu għaddejjem mill-vizzju tal-lob u issa waqfu. Xi darba bdew, ġifieri ma tistax tajt x'issa jiġri lil kull persuna, ġifieri għalhekk ma nisa għalfejn nimpuntaw subajna u niġġudikaw lil ħadd għaliex f'kemm tfaqqa' subajk jistgħu jiġru affarijiet li ma tkunx qed tistenna. 1777 biex tiksbu aktar informazzjoni u aktar għajnuna. Mumenta riklami niġu lura dal-waqt ilhom Mariża b'aktar mistiedna bħal kull nhar ta' ġimgħa programm ippakjat.